Id-dokument ta' qabel il-budget ippreżentat mill-Partit Nazzjonalista u miktub mill-kelliem tal-Partit Jerome Caruana Cilja mhuwiex biss xi ħaġa tal-mistħija imma sinjal ċar li ħadd m'għandu kontroll f'tal-pjetà. Kim dan il-mod skjett u dirett lil ġurnalist esperjenza Xavier Balzan irrefera d-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista li ġie ppreżentat aktar kmieni din il-ġimgħa u lil media indipendenti ddeskrivietu bħala wieħed mimli tgerfix dwar id-dokument li propju ġie ppreżentat ftit jiem biss qabel il-budget minkejja li l-Gvern kien ilu li ppubblika d-dokument tiegħu sa minn aktar xahar qabel. Xavier Balzan jgħid li Bernard Grech lanqas biss ara dak li kien hemm fid-dokument tiegħu qabel dan sar pubbliku. Dan għaliex li kieku għamel dan kien jinduna bl-iżbalji orribli li fih. Balzan saħansitra jgħid li anke jekk Bernard Grech ara d-dokument ħaqqu ċamata tal-li kien traskurat. Hawn l-editur maniġerjali tal-Media Today isostni kif l-ekonomija ta' pajjiżna għandha tkun fidejn xi ħadd li jista' jwassal proposti kostruttivi u li għandu viżjoni. Għalhekk tenna li dan ix-xogħol mhux ta' jdejn Bernard Grech u lanqas saħansitra tal-kelliem tal-Finanzi tal-Partit Nazzjonalista Jerome Caruana Cilja. Kien għalhekk li Xavier Balzan irrimarka d-deċiżjoni żbaljata ta' Bernard Grech li neħħa lil Mario De Marco minn dan il-portafoll biex taħ lil Caruana Cilja. Qabel temm l-artiklu opinjoni tiegħu Balzan sostna kif dan l-episodju mill-ġdid jikkonferma kemm il-Partit Nazzjonalista m'għandux sustanza. Tal-istess fehma kien l-editur tal-Gazzetta Llum li fl-editorjal tiegħu innota d-dokument ta' qabel il-budget mimli żbalji tal-Partit Nazzjonalista. Saħansitra l-editur tal-Illum stieden lill-Partit Nazzjonalista biex jara d-dokumenti ta' msieħba soċjali oħrajn li saru bi professjonalità u li qajmu punti pertinenti, dan għall-kontrarju tad-dokument tal-Partit Nazzjonalista.